qari mill-Evanġelju ta' San Luqa, kapitlu 12, versi minn 1 sa 7. F'dak iż-żmien, in-nies bdiet tinġabar bil-eluf, kulħadd jaffeċ fuq xulxin. U Ġesu qabad jgħid l-ewwel nett lid-dixxipli tiegħu: ilqgħu irwieħkom mill-ħmira tal-Fariżej, jiġifieri mill-wiġġ ieħor tagħhom. Xejn ma hu motti li ma jinkixifx, u xejn ma hu moħbi li ma jsirx magħruf. Għalhekk, kull ma tkunu qiegħdu fid-dlam qatt jinstema' fid-dawl, u kull ma tkunu tkellimtu fil-widnejn, fil-kmamar ta' ġewwa qatt jixxandar minn fuq il-bjut. Dan ngħidilkom, ħbieb tiegħi, tibżawx minn dawk li joqtlu l-ġisem u mbagħad ma jkunu jistgħu jagħmlu xejn iżjed. Ħanurikom jien minn min għandkom tibżaw. Ibżaw minn dak li wara li jkun qatlek għandu s-seta jixħtek ġol l-infern. Iva ngħidilkom, minn dan ibżaw. Ħames qasafar tal-bejt, mhux żewġ soldi jinbijaw, u anqas wieħed minnhom ma hu minsi quddiem Alla. U intom sax-xar ta' raskom kollu madut. Xejn la tibżaw, għax intom aktar minn ħafna qasafar tal-bejt tiswew. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Għaliex l-ipokrisija hija assoċjata mal-ħmira? Għall-Lut, il-ħmira kienet sinjal ta' ħażen. Kienet biċċa għaġina mill-fdalijiet tal-ħobż li tiffermenta. Il-fermentazzjoni kienet assoċjata mal-ħażen li wieħed jiħżien. Għaliex Ġesu wissa lid-dixxipli biex jevitaw l-attitudnijiet tal-Fariżej. Il-Fariżej kienu jinqalaw biex jidhru reliġjużi, filwaqt li kienu mimlija b'intenzjonijiet ħżiena minn ġewwa. Il-kelma ipokrita tfisser attur, xi ħadd li jippretendi dak li mhux. Imma min jista' jkun tajjeb li falla waħdu? Bl-ipokrisija wieħed jista' apparentament jidher tajjeb u fl-istess waqt jaħbi dak li ma jridx li l-oħrajn jaraw fih. L-aħbar it-tajba hi li id-dawl ta' Alla jikxef kemm id-dlam tal-ħażen u d-dnub kif ukoll jirbaħ fuq il-mibeda bl-imħabba, fuq is-supervja bl-umiltà u fuq il-pretenzjoni bl-integrità u l-verità. Alla jagħti l-grazzja lill-umli u lil dawk li juru soba u indiema vera għal dnubietom, sabiex dawn ikunu jistgħu jirbħu fuq il-ħmira tan-nuqqas ta' sinċerità u fuq l-ipokrisija fil-ħajja tagħhom. Kif tidħol il-biża' fit-tagħlim dwar is-saltna ta' Alla? Il-biża' hi forza qawwija. Tista' twassalna biex naħarbu il-perikli u nippenikjaw f'mumenti qiebsa. Inkella tista' tenna biex naġixxu bil-fidi f'kull ċirkustanza. Il-biża' ta' Alla hi il-kuntrarju għall biża' li wieħed jitlef ħajtu. X'inhi il-biża' ta' Alla? Iqima u reverenza lejn Alla l-Għoli li ħalaqna għax ħabna u li dawwarna bil-ħniena u t-tieba. L-akbar inġurja jew telfa li aħna nistgħu nesperjenzaw mhijiex dik tal-ġisem imma dik tar-ruħ tagħna li tintilef fl-infern. Il-biża' ta' Alla fis-sens tal-qima lejh twassalna għal maturità spiritwali, għall-erf
u għal-ġudizzju skont is-sewwa u teħlisna mit-tiranija tad-dnub tas-supervja, tal-biża' ħażina, mod speċjali meta affaċċjati bil-ħażen u milli nintilfu fl-infern. U inti tafda fil-grazzja ta' Alla fil-ħniena tiegħu u tgħix skont kemtu? Mulej, l-imħabba perfetta tqaċċat il-biża' l-barra. Għatini qima lejn il-kelma u lejn is-sewwa tiegħek u konvinzjoni soda li lobot id-dnub f'ħajti. Aziza Ommi Marija, int li dejjem tajt widen għal-kelma ta' Alla u għext faqda miegħu. Enni ħalli jien ukoll inwarrab dak kollu li jista' jfixkinni milli ngħix f'unjoni ma' ibnek u miegħek. Amen.